Merħba l-programm ieħor Mużajk immexxi minni Rodrik Vassallo flimkien ma' François Mifsud u Mattias Caruana. Dan ir-raba programm mis-sensiela Mużajk imtella minn CREA, Committee on Race and Ethnic Affairs tal-Università ta' Malta, ser nkunu qed indiskutu suġġett interessanti, anzi, forsi interessantissimu imma mhux daqstant magħruf. It-translingwaġġ. Naħseb hija il-definizzjoni korretta, ma għandna lil Felicien Vassallo Gawci hija li ħatejna nifhmu aktar dan is-suġġett u nesploraw kif jaffettwana. Felicien, mela, qegħdin ftit dwarek x'tagħmel l-Università, ir-rwol tiegħek jew rwoli, forsi għandek multepliċi u forsi l-interessi tiegħek. Nafuk ftit. Iva, tajjeb ħafna jiena lecturer l-Università ta' Malta mal-Fakultà tal-Edukazzjoni fit-Dipartiment tal-Inklużjoni. L-erja tiegħi hija il-multilingwiżmu, id-diversità lingwistika, l-inklużjoni ta' studenti barranin fl-iskejjel tagħna, mod speċjali dak li għandu x'jaqsam il-lingwi. Jiġifieri meta għandek diversità lingwistika fil-klassi, ħafna drabi ir-riżultat li għandek studenti barranin fl-istess klassi. Xogħol huwa fost l-oħrajn nagħti lectures lill-għalliema, dawk li ħajsiru, ċew għalliema futuri dawk li ħajsiru għalliema. Hija realtà pjuttost ġdida fl-iskejjel tagħna, ġifieri l-għalliema qatt ma kien speċjalment l-għalliema li qegħdin fl-iskejjel ma kellhomx daqshekk taħriġ dwar kif tiddilhem dal-kuntest relattivament ġdid le fi klassijiet. Allura l-għalliema l-ġodda minnaħa l-oħra qegħdin nippreparawhom biex ikunu jafu se jsibu fi klassijiet u ntuhom xi strateġiji xi għarfien anki dwar daw ir-realtajiet u kif jistgħu jaħdmu fi klassijiet tagħhom. Il-traduzzjoni korretta xi tkun translingwa u translingwaġġ tippreferu? Ngħidlek id-dritt aħna nafuha bħala translanguaging dil-prattika li ħan nitkellmu fuq għallum, ġifieri qatt ma smajt il-translation uffiċjali tagħha bil-Malti, ġifieri naħseb nippreferi jekk nibqgħu nużaw il-kelma translanguaging li hija standard u forsi iktar magħrufa qabel ma nagħtiha jiena isem bil-Malti li forsi ma jkunx korrett. Ġifieri naħseb nistgħu nirreferu għalih bħala translanguaging. Ma nifsux kalliet fejn tidħol il-lingwa Maltija. Mela, eżatt. Xi tfisser imma dan id-disciplina suġġett, għal-min jiena ma tantx naf dwarha, ġifieri. Assijana ġifieri. Mattias ukoll. François naħseb għandu. Għandna idea. Aħna fl-istess dipartiment, ġifieri nisma' ħafna fuqha. Imma l-ħafna nies oħra barra żgur li ma jafux x'inhi. Ejna ftit nifhmu aħjar xi tfisser id-disciplina ngħidu hekk. All right, mela. L-ewwel hija translanguaging hija pedagoġija. Hija pedagoġija relattivament ġdida li żviluppat f'tal-aħħar 10 snin. U hija din il-prattika fejn aħna b'mod sempliċi nista' niddeskrivi aħna nagħtu valur lil-lingwi kollha bl-istess mod. Sewa. Il-prattika ma tħares lejn il-lingwi bħala xi ħaġa distinta minn xulxin. Iżda b'mod holistiku. Mela biex nagħtu eżempju, pereżempju, aħna ma ngħidux fi translanguaging ma tantx ħobbu nagħtu l-isem lil-lingwa mela Taljan, Franċiż, Ingliż, Malti, Ingliż. Insomma, il-lingwi differenti ma tantx nippruvaw nagħtuhom isem, imma inħarsu lejn l-individwu u lejn il-lingwi li hu jitkellem bħala repertwar. Mela kull individwu għandu repertorju lingwistiku. Sewa. Per eżempju, jiena nitkellem il-Malti, nitkellem l-Ingliż, nitkellem it-Taljan, għandi ftit Franċiż, ftit Ġermaniż, eżatt. Issa da kollu flimkien sewwa jifforma r-repertorju lingwistiku tiegħi. Issa. Mela f'moħħi għandi daw il-lingwi kollha li skont it-translanguaging ma ħares lejhom mod distint. Għaliex xina fil-verità ħanuża l-lingwa li għandi bżonn skont il-ħtieġa. U daw il-lingwi jaħdmu kollha flimkien. Per eżempju, jekk jiena nara ma nafx kitba bl-Ispanjol jew qed nisma' xi ħaġa silta bl-Ispanjol,
jiena jista' jkun li qatt ma studjajt Spanjol, imma għax fir-repertorju lingwistiku tiegħi għandi Taljan. Sewwa. Nifhem xi affarijiet. Nista' nifhem xi affarijiet bl-Ispanjol. Jiġifieri m'hemmx l-idea li inti taf lingwi huma distinti minn xulxin, imma għandek repertorju ta' lingwi li inti ħad tagħmel użu minnhom skont teħtieġa. Ju aċċessibbli għalik. Eżatti. Allura. Qabel propju ma nidħlu sewwa fil-translanguaging, ħarsu ftit lej il-lingwa ħafna drabi il-lingwa ħna ħarsu lejha isa mezz ta' komunikazzjoni ma' xulxin u jisna nifqu hemmhekk. U ninsew li l-lingwa għandha realtà qawwija ħafna anka fija bħala individwu. Ġifieri u anka tismagħhom jgħidu pereżempju jinnaf titgħallem l-Ingliż ħalli jkollok tikkomunika iktar ma' nies oħrajn. Allura jekk tiġi biex tagħżel l-Ingliż mhux il-Malti, għaliex l-Ingliż għandek iktar ħanejtek hemm iktar nies jitkellmuh. Imma il-lingwa apparti l-aspett ta' bridging man-nies li vera. Ġifieri tru l-lingwa jiena qed nitkellem ma' xi ħadd li huwa li jista' jifhimni. X'effett fija bħala individwu għandha, ġifieri dak jiena għalija għandha l-aspett orizzontali u l-aspett vertikali. Ġifieri pereżempju fejn tkellem formulazzjoni tal-ħsieb u x'nafiera. Ġifieri l-emozzjonijiet ukoll forsi anke tidħol. U fil-fatt inti titkellem fuqha fi translanguages fejn pereżempju kollok nies jixxattjaw dawn lingwa. Ġifieri meta tkellem mill-lingwa x'qegħdin nitkellmu fir-realtà. Lingwa hija identità wkoll, ġifieri inti mal-lingwa li qed titkellem ħafna drabi għand tassoċja xi ħaġa. Jista' jkun li tassoċja status pereżempju, mela tuża lingwa fluk oħra għax għandha aktar status minn oħra. Tista' jkun tassoċja dak li huwa għalik ta' valur, il-heritage tiegħek, ġifieri l-oriġini tiegħek, allura titkellem b'lingwa pjuttost mi oħra għax għandha ċerta valur anke sentimentali ma' min kont tuża din il-lingwa qabel. Għandha ħafna aspetti differenti, tista' tkun anki inti semmejt mezz ta' komunikazzjoni, ma tista' tkun minnaħa l-oħra gatekeeper, ġvinti għandek dik kien jsejħula language barrier. Hija tista' tkun dak li twaqfek milli tikkomunika, twaqfek milli tibni relazzjoni, twaqfek milli tifhem x'qed jiġri madwarek, ġifieri aħna ngħidu ħafna li language is power. Jekk inti kapaċi titkellem lingwa, jekk inti kapaċi tifhem x'qed jingħad madwarek, għandek il-power li forsi ħadd ieħor jista' ma jkollux. U meta tgħid kapaċi titkellem lingwa, xi jfisser? Aħna llum meta nitkellmu fuq language competence, ma tniex inħarsu lejha bħala biex inti tgħid li taf titkellem lingwa jrid ikollok dak l-arfin assolut tal-lingwa. Sa ftit ilu biex inti tgħid li taf titkellem pereżempju bit-Taljan jew bil-Franċiż. ħafna kienu jgħidu ma jiena ma studjajtix at A-level jew ma studjajtix l-università, allura ma tantx naf nitkellem sew. Illum aħna nħarsu lejn l-individu bħala individu plurilingwi, ġifieri mhux l-importanti mhux li inti ssir espert f'lingwa partikolari, imma li jkollok l-arfin meħtieġ biex taqdi l-bżonnijiet jew il-funzjonijiet li għandek bżonn taqdi b'dik il-lingwa. Ġifieri jista' jkoll li għandek livell f'lingwa li mhuwiex daqshekk avanzat, jew li inti tajjeb fl-spoken, biss fl-speaking biex titkellima mhux biex tiktiba. Imma jekk inti fil-verità l-lingwa tiġi bżonna biex titkellima din lingwa partikolari mhux biex tiktiba, xorta għandek profiċenza li hija biżejjed ħbiġijiet. Ma nafx hekk mhux l-esperjenza tagħkom, Rodrik, inti għexta wkoll żgur. Jiena qabel ma tlaqt pereżempju nistudja l-Italja kont nafu Taljan, ma li wasalt l-Italja għandu ngħid li ma nafux. Għax f'daqqa waħda ir-realtà komunikattiva tad-dinja Taljana kienet differenti mir-realtà formali li jiena tallimt. Issa ħellet tal-lim tanka bil-bim bum bam, which was always li għajnuna. Imma fil-realtà bdejt ninduna li hemm lingwa oħra hemm barra. Ġifieri din oħra, aħna naħsbu li għax tallimna qed nitalmu l-lingwa l-iskola bil-grammatika u bek tallimna l-lingwa. Imma mbagħad ma li tmur fil-post induna li jien ma naf kważix. Probabli huma jaġġu ħafna biex jitkellmu jafdu. Mhux jażlu biss, imma l-ħsieb xi jgħidu biha, pereżempju naf eżempju partikolari ġrat lili. Darba hemm xi ħadd għal logo komune. Issa logo komuni naħattat littera li tfisser post komuni, ma fir-realtà tfisser isu klixé. Jiġifieri għandek dal-ħafna affarijiet dal-ħafna imma huma intensi u l-ħin kollu mhux tgħid kultant, jiġifieri. Allura titgħallem lingwa ma jfissirx ġast għandek klib tal-grammatika tal-limtu tajjeb jiena. Hemm l-espressjonijiet kollha. L-espressjonijiet. Ma nafx kif jitlu koll l-aċċenti u dialetti ta' lingwa partikolari wkoll fit-translingwaġġ għax dak huma kważi
suddivizjonijiet oħra tal-lingwa ġieli tant ikunu differenti mill-lingwa prinċipali, mill-lingwa madre, u illi Sassir li oħra practically. tisma' naplitani, ċina l-tqajt ma' ħafna naplitani, ma tifhimx kelma. Eżatt. Il-Ġenovis, jena mort ngħix li Ġenova l-ewwel, tant għandhom influenzi għarbin, li stajt nifhem ċertu kliem mill-Malti. Imma l-bqija ma tifhem assolutament xejn minnhom mill-mitkellem jisek qiegħed f'dinja oħra. U fil-verità, differenza bejn li inti tistudja lingwa b'mod formali u li mbagħad tiġi biex tuża fil-verità, fil-ħajja tiegħek ta' kuljum, ġek pereżempju inti mort l-Italja sewwa u qed tuża t-Tanjan, hemmhekk ħajkollok tagħmel dak li aħna fil-pragmatika ngħidulhom face threatening acts. Bħal meta face threatening acts, mela acts bħal complaining, for example, ġifieri inti tagħmel complaint fuq xi ħaġa jew għandek il-lingwa tista' tuża, il-lingwa dejjem tuża b'mod funzjonali sewwa, imma meta inti għandek bżonna biex tagħmel complaint fuq xi ħaġa, dik hija face threatening għax inti tuża strateġiji ta' mitigation, kemm ħanoħroġ bis-saħħa, kemm ħanipprova nżomm lura. Ma rridx nidher bħala submissive f'dak li qed ngħid, imma ma rridx noħroġ aggressiv ħafna f'dak li qed ngħid. Issa meta inti tkun qed titkellem il-lingwa tiegħek, il-mother tongue tiegħek, huwa faċli li tkun taf eżattament kif timmitika eżatti u tinnavika fil-lingwa tiegħek u tesprimi ruħek bil-mod it-tajjeb. Meta titesprimi ruħek bil-mod tajjeb u tagħmel dawn l-affarijiet, pereżempju tikkomplejni fuq xi ħaġa li ma kienx tajba jew tittiskuża ruħek, għandek bżonn strateġiji li as a foreign language speaker ħadbati iktar, ħatħossok eżatti ma tafx eżattament kif tittuża l-lingwa, ġik tiġi mbagħad bil-prattika u bl-esperjenza. Sorry, u tuża wkoll iktar non-verbals nimmaġina mbagħad dak il-każ. Għandek mitigation devices ngħidulhom li kull lingwa għandha, imma kien titgħallimta formalment, normalment ma toqgħodx tidħol f'dawn l-affarijiet. Ma nabla ma taħseb. Fil-kuntest ta' aħna Malta bilingwi. Fil-kontest tal-bilingwizmu u translanguaging, kif jidħol ħajjejn aktar biex ħajkun hemm iktar momenti, il-code switching, il-code mixing, ma nafx dawn ma kollha affarijiet li b'xi mod naħseb jiena għandhom x'aqsmu l-istess borża. Imma naħseb li hemm ċerta ħwit anke f'moħħi. Mela nispjegaw biċċa nibdew. Ħafna darb meta ntalmu lingwa għandek hemm min jgħidlek hemm il-full immersion, hemm il-code switching u hemm translanguaging. Ħafna drabi nisimgħu ħafna daw it-tliet verżjonijiet. Tispjegana forsi ftit mela x'inhu eżatt dan imbirek translanguaging. All right, mela ħanippruvaw nagħmlu naqra distinzjoni bejn code switching u translanguaging sewwa. L-ewwel nett mela translanguaging diġà għadna li hija prattika fej il-lingwi kollha jiġu użati skont il-ħtieġa ta' dak il-mument. Issa, għal-Maltin li aħna bilingwi kif għal François li aħna nitkellmu Malti u bl-Ingliż, fil-verità dija prattika li diġà ssir b'mod komuni ħafna anke fl-iskejjel tagħna. Jiġifieri fil-waqt li tendenzjalment forsi s-sillabu kien jgħid fil-passat anke l-curriculum, national curriculum kien jgħid li pereżempju l-Ingliż u il-matematika u x-xjenza għandna nagħlmuhom bl-Ingliż. L-istorja u l-istudji soċjali għandna nagħlmuhom bil-Malti. Dik kienet miktuba on paper. Però fir-realtà x'kien jiġri? Lek inti għandek għalliema fil-klassijiet tagħmel lezzjoni tal-matematika bl-Ingliż u qed tara li l-istudent mhux qed jifhem il-kunċett matematiku, kienet taqliblu bil-Malti u kienet tispjegaħulu bil-Malti. Ġifieri dik hija kważi xi ħaġa li dilli aħna niswiċċjaw mill-lingwa l-oħra fil-waqt li f'pajjiżi oħra hija xi ħaġa ġdida, għalina hija xi ħaġa li inna nagħmluha komuni għax aħna bilingwi allura aħna we do switch between these two languages. Issa meta inti qed tagħmel hekk fil-verità m'intix qed tagħmel translanguaging, qed tagħmel code switching. Ġifieri I'm switching between the two codes, Maltese and English. Id-differenza bejn code switching u translanguaging hija li translanguaging mhuwiex random. Code switching huwa random. Ġifieri it-teacher ma pjanatx għalija illi ħatamel il-lezzjoni tagħha tal-matematika imħalta. Le, she's just switching between the two codes. Code switching huwa bħal meta jien pereżempju nidħol fi klassi u ngħidilhom lill-istudenti tiegħi good morning boys and girls, kif intom illum? Dak huwa code
switching. Ma fiex funzjoni pedagogika. All right. Jiena mhux qed nagħmelek biex nagħllem jew għax għandi skop huwa ppjanat. Pedagogika ġifieri edukattiv. M'għandix funzjoni edukattiva, it's random. Għamlu għadni kif għamilt is-sara, meta nitkellem il-Malti u mbagħad għatlek it's random. Sewwa ġin nagħmluha il-ħin kollu. Dak huwa code switching. Translanguaging minna l-oħra tirrikjedi illi l-allim jippjana eżattament. Meta ħajkun qed juża lingwa? Meta fil-lezzjoni tiegħu ħajati spazju lil lingwi l-oħra biex jiġu użati, pereżempju waqt brainstorming, jew waqt group work, jew waqt waqt discussions fejn ħanati l-opportunità li l-istudenti jużaw il-lingwi tagħhom jew il-lingwi li iktar ħossuhom komdi. Imma mbagħad pereżempju tajt imma fl-aħħar tal-lezzjoni il-preżentazzjoni ħassir, presentation tisir bl-Ingliż jew the written output irid ikun bl-Ingliż jew bil-Malti. Ġifieri hemm eżattament pjanat meta ħajġi użat lingwa u meta ħad tiġi użata lingwa oħra. Ġifieri it's more strategic. Għandha skop. U x'vantaġġ? Intenzjonali l-kelma. Hemm intenzjoni partikolari biex kemm jista' jkun jintużaw iktar minn lingwa waħda ħalli niffaċilitaw iktar l-edukazzjoni. L-edukazzjoni l-ultimate aim huwa dejjem li inti tgħin lill-istudent. Ittieħ l-opportunità li juża l-linguistic repertoire kollu tiegħu sabiex jifhem aħjar il-lezzjoni li inti qiegħda tagħmel. Però mbagħad hemm bżonn illi fl-aħħar mill-aħħar define l-output irrid ikun b'lingwa illi hija l-lingwa li ħad tiġi użata pereżempju għall-assessjar. Għax inti għal xejn qed tagħmel matematika tgħallimha bil-Malti jew qed tgħallem ix-xjenza bil-Malti. U mbagħad l-eżami huwa bl-Ingliż. Jiġifieri għalhekk qed ngħidu li hija pedagoġija li tirrikjedi ħafna ħsieb minn speċjalment bħal-eżami bħal-biology fejn għandek ċertu keywords bil-forsi eżatt. Jiġifieri anke waqt il-lezzjoni l-għallima tkun taf eżattament x'qed tagħmel u taf li the final end product imbagħad ħajoħroġ dejjem bil-lingwa illi fl-aħħar mill-aħħar l-istudent ħajġi assessjat fiha x'inkella mhix qed tagħmillu mhux qed tgħinu l-istudent imma qed huwa żvantaġġ għalih. Mela, it-translanguaging fuq il-code switching għandek il-pjanifikazzjoni. Il-pjanifikazzjoni jagħmlu translanguaging. Ekku. Issa, x'vantaġġ edukattiv għandu dak il-pjanifikazzjoni? X'wieħed jgħid mhux l-aqwa li jitgħallmu l-istudenti, issa nuża l-code switching, mhux l-aqwa li jitgħallmu għaliex huwa ta' vantaġġ li wieħed l-għallim l-edukatur qabel ma jidħol fil-klassi jkun preparat kif ħajuża mod strateġiku meta ħajuża l-lingwa u liema lingwa. Mela, huwa vantaġġ kbir l-ewwel nett translanguaging kif għadna għadha fl-infanzja tagħha sew, għadha fil-bidu bħala pedagoġija. Għad għandek ħafna liema li laqas huma konxi li jistaw jagħmluha di li jaqilbu bejn lingwa oħra, għad għandek ħafna l-niema li jgħidulek le jiena l-lezzjoni tiegħi nagħmilha bl-Ingliż għax inkella jista' jiġi l-education officer u jgħid li għaliex kellimt bil-Malti jekk inti qed tagħllem l-Ingliż. Jista' jkun l-education officer jekk jagħmel għax ma jafx ukoll. Eżatt, ġifieri l-ewwel pass huwa proprju nqajmu iktar għarfien illi dinja pedagoġija u li tista' tiġi użata. Mod speċjali meta għandek klassijiet fejn għandek ħafna diversità lingwistika. Ġifieri jekk l-liema aħdhom jemmnu b'dik li aħna nsejħulha di monolingual mindset li inti bdejt il-lezzjoni tiegħek b'dik il-lingwa u tispiċċa dik il-lingwa ma nistgħu qatt nużaw translanguaging. Mela l-ewwel irdu naħdmu hija proprju fuq dik fuq il-mindset sewwa li it is alright, huwa permess li tuża lingwi diversi, anzi għandha tiġi inċentivata li inti tuża lingwi differenti. Issa x'inhu l-benefiċċju għall-istudent, mod speċjali l-istudent barrani sawa. Inti għandek sitwazzjonijiet fej fl-iskejjel tagħna għandna studenti li la jitkellmu Malti u laqas jitkellmu Ingliż. Jiġifieri daħlu fil-klassi ma jafu l-ebda waħda mill-languages of schooling tagħna. L-għallima jinneġini għajduli għandi student ma jaf xej, kif nista' nagħmlu jekk ma jifhem xej, ma jaf xej. Issa, nibdew minn dak il-kunċett. L-istudent tiegħek mhux ma jaf xej, mhuwiex tabula rasa, m'għandux rasu. Ma jafx inti x'qed tgħidlu mhu Eżatt. Ġew minn x'imkien. Anke lingwistikament mhuwiex tabula rasa, mhux vera ma jaf xejn, ma jafx Malti u Ingliż, però jekk ġifi klassi tiegħek għandu 7 snin jew 8 snin, da żgur illi jaf lingwa. Mar waħda. Jew tnej ħafna drabi għax jista' jkun li għandu lingwa li tkellmu biha ommu. Eżatt.
nitkellmu bihom issieru, li forsi beda jitgħallem diġà l-iskola, jiġifieri diġà għandu xi ħaġa f'dak il-famuż repertorju lingwistiku li aħna għadna sewwa ta' dal-istudent. Mela, l-għallim f'dal-punt irid jara li għonet irid tkun konxju, hija xi ħaġa li għadna ma ċed nagħmluha. L-għallim laqqas biss huwa konxju minn dal-fatt, allura laqqas biss jinteressa ruħu li jkun jaf x'in il-lingwa li l-istudent qed juża id-dar. Jew x'inhu huma l-lingwi li kien jiġi esposta lihom qabel ma daħal biss fil-klassi tiegħi. La darba taf inti x'lingwi għandu fir-repertorju lingwistiku tiegħu, ejja ngħidu għamel żmien jistudja Taljan pereżempju, u jiena naf naqra Taljan, naf illi permezz tat-Taljan jiena nista' nibda nibni komunikazzjoni ma' dal-istudent. Apparti minn hekk forsi nistgħu nkomplu fuq għadi wara, inti l-lingwi jibnu fuq xulxin. Ġifieri l-istrateġiji li ġa tgħallem fl-ewwel lingwa tiegħu ħajjejnuh biex jitgħallem il-lingwi li inti qed tgħallmu fil-klassi tiegħek il-Malti jew fl-Ingliż. Ġifieri dan huwa l-ewwel impatt li inti tirrikonoxxi li l-istudenti li għandek fil-klassi tiegħek diġà għandhom xi ħaġa lingwistika mhux ma jafu xejn. Ejja naraw kif se nibnu fuq dak li diġà jafu biex ngħinuhom fit-tagħlim tagħhom. Suġġett interessantissimu. Ħanieħdu pawża żgħira, intervall mużikali. Nisimgħu kanzunetta famużissima wkoll minn 90s, 7 Seconds li kanta Yusundur ma' Nene Xeri għal-fija Zilta. Minħabba illi hawnhekk għandna żewġ kantanti li ġejjin minn dinjiet kompletament differenti minn xulxin. Yusundur mill-Afrika huwa mis-Senegal, famuż ħafna, songwriter, composer, jikteb il-mużika tiegħu stess, u l-Stone Magazine darba ddefinixxih bħala forsi, perhaps, the most famous singer alive in Senegal, in Africa, in much of Africa. Fil-waqt li Nene Xeri hija mħalta wkoll, hija nofsa Żvediża. U missiera Leon mill-West Africa li kienu koll it-tifel ta' tribal chief minn fejn ġej. Illi fl-imkien daw sabu li xulxin fil-Kanada u għamlu din il-diska famuża. Nista' nimmaġina l-ammont ta' code switching, translinguaġġ li seta' kien hemm għaddej minn bejniethom daw it-tnejn. Ejn nisimgħu l-Jusundurus u l-Nene Xeri f'7 Seconds. Kienu Yusundur fl-imkien ma' Nene Xeri f'7 Seconds. Ma' di diskussjoni qed tixel ħafna memorji u bozzot oħrajn fil-fajti. Interessanti l-idea tal-intenzjoni li hija għodda edukattiva, li hija fluida, hemm ċertu fluidità fiha wkoll. Għal-min jafni jiena adottajt żewġ tfal ftit snin ilu mill-Portugal. Jiena Portugiż ma kont naf assolutament xejn, kif sirt naf li ġejna meċċjati bdejt nitgħallem mill-Portugal permezz ta' Duolingo li kolli ngħid li huwa effettiv ħafna. Però meta wasalt hemmhekk palma François jien għandu ngħid li dawk it-tliet xhur li għamilt nistudja ma kienu kważi għal xejn, kważi nista' ngħid, imma sakemm għadet il-widna u bdejt naraf meta kelma tispiċċa oħra tibda bejt nifhem it-tfal il-lingwaġġ tagħhom li kien pjuttost ridott għax kien għandhom żgħar ta' 10 snin u ta' 7 snin. Allura l-vokabularju ma tantx kien. Però bdejt nuża ħafna t-Taljan. Jiena t-Taljan nafu sew. U bdejt naraf anke ċertu kliem antik mit-Taljan illi jekk jitgħawweġ f'ċertu mod, speċjalment il-bidu u l-iktar it-tmiem tiegħu, nasal. Jisu Portugiż jiġifieri. Infatti, kemm mumenti fejn nara il-xokk trement terribli fil-wiċċ ta' tfal meta nkun qed nirrabja pereżempju, jimdu nuża ċertu kliem u jħarsu lejja tipo inti kif taf dan kollu? Għax ikun qed naffeċ kollox bit-Taljan u ndawru għall-Portugiż. Meta ġew hawnhekk, is-sistema edukattiva tagħhom hija pjuttost rilassata il-Portugal li jkolli ngħid li bħala edukatur nippreferi dik is-sistema mill-sistema tagħna li hija militari wisq. Dejna fitxu x'ħan nagħmlu biex għax la Malti u laqas Ingliż ma kellhom aċċess għalihom, kienu l-ewwel 3 xhur kienu terribbli ngħid il-verità. Sakemm wasalna li nibdew nitkellmu nifhmu lil xulxin. U sibna l-Ingliż bħala l-lingwa li nużaw l-aċċess. Kemm l-opportunità li nibatuhom il-Migrant Learner Unit. Issa bil-pros u l-cons kollha, nistgħu niddiskutuhom hekk hemm bżonn.
Fej bdew jalmuhom u jdaħluhom iktar f'kuntest ta' skola rilassat ħafna li kien ħafna qrib. U dik kienet il-raġuni prinċipali fej batnihom hemmhekk infatti minħabba li ġa għandhom taqliba sħiħa biex jiġu Malta. Ħseb wara ndaħluhom fis-skola normali. Ġenninhom. Infarkuhom letteralment. Ġennu tfal Maltin. U x'ismu bdew jitalmu l-Ingliż l-ewwel għax kien iktar għax bħala lingwa naħseb li huwa aktar faċli fil-verità. Forsi l-eċċezzjonijiet li ma diffiċ tal-Ingliż imma l-bqija l-istruttura hija aktar faċli. U qabduhom bil-mod il-mod. Però baqa' xi ħaġa fil-familja tagħna hemm ċertu kliem li aħna nużawh biss bil-Portugiż. U hija baqgħet, ġifieri mhux code switching, aħna ma nużawx il-kelma handkerchief jew nkella x'ismaw il-napkin tal-mejda, servejta nużaw, u nibqgħu nużawha servejta, imma affarijiet oħra mhux qed nidħol ħafna fihom, m'għandniex biex nifhmu li xulxin it-tfal kellna nużaw ċertu anke body parts u nibqgħu nużaw lilhom tal-Portugiż biex nibqgħu niftehmu. Ma nafx hekk din hija xi forma ta' jew partijiet minnha xi forma ta' dan it-translanguaging illi jisu huwa applikat barra mill-klassi imma f'kuntest familjari, f'soċjetà, f'komunità. Mela, inti semmejt ħafna affarijiet. Mela, ħanibdew naqra bil-prattika ta' l-istudenti barranin li jiġu f'Malta fl-iskejjel tagħna u ma jkunu jafu l-ebda lingwa la Malti u qatt Ingliż sewwa. Hemm il-faċilità għal dawn l-istudenti illi jagħmlu sena jiena ħobb ngħidilha preparatory classes sewwa fej lan ewlieni ta' dik is-sena tal-ewwel sena mal-li jaslu Malta tkun propju illi ituhom lodot biex to survive, ġifieri inti sempliċement affarijiet il-lingwa bażika normalment nibdew bl-Ingliż. Mhux għax hija aktar faċli ta' mill-Malti, naħseb nibdew bl-Ingliż għax hemm jeżistu iktar għodot anki teknoloġiċi li jgħinu għat-tanim tal-Ingliż. Allura fil-bidu hija tendenza hija nibdew bl-Ingliż anke mal-istudenti Maltin, it-tendenza hija li meta titgħallem il-literacy, ġifieri kif titgħallem tikteb u taqra tibda bl-Ingliż. Però fl-opinjoni tiegħi hija għandna iktar għodot avvanzati f'dik il-lingwa, mhux għax hija aktar faċli bħala lingwa jew aktar diffiċli. Issa, din is-sena mela ta' preparatory classrooms hija utli ħafna dawn l-istudenti għax kif għattajjeb ħafna int, apparti illi tallimhom il-bażiċi tal-lingwa biex ikunu jistgħu jikkomunikaw ħalli meta jmorru f'mainstream ikunu jafu għall-inqas il-bażi tal-lingwa affarijiet sempliċi biex ikunu jistgħu jibdew jikkomunikaw. Hija sena ta' tranzizzjoni li tagħti lill-istudent dak iż-żmien, dak iċ-ċans li joħodha ftit iktar easy li mhuwiex obbligati jadattaw jidħol fis-sistema u jimmeċċja fis-sistema at arrival, għax ovvjament hemm ħafna affarijiet li inti ma sax tippretendihom minn student għadu għandek għadda minn wisq taqlib, eżatt, biex inti nippretendi mill-ewwel ħajdħol f'sistema u ħajadatta fiha. Jiġifieri daw il-preparatory classrooms li normalment jaħdmu fuqhom minn Migrant Learners Unit, induction classrooms pereżempju huma utli ħafna biex l-istudent jissetilja, ġifieri anke emotivament ikollu dak iċ-ċans li bil-mod il-mod qiegħed ma' studenti li qegħdin kollha in the same boat, ġifieri kollha għadhom newly arrived, allura kollha għandhom daw l-inċertezzi, daw il-biżat, allura f'nimkien dik il-komunità issaħħaħ il-xulxin sawa. Ma naħseb jien dis-sena ta' preparazzjoni mhux kull skola toffrija jew ċertu scale partikolari. Normalment skont il-lokalità. Għandek lokalitajiet f'Malta fej għandek numru kbir ta' barranin mela allura fl-istess skola stess tar-raħal biex ngħidu hekk jista' jkollok induction classroom ta' studenti kollha barranin u għandek lokalitajiet fej m'hemmx daqshekk studenti f'dik il-lokalità partikolari biex ikun hemm an induction classroom fl-iskola tiegħek. Allura jeżisti induction hub, pereżempju n-naxxaranna induction hub, fej jista' li jisfidjaw studenti minn lokalitajiet differenti f'Malta. Ġi San Pawl Baħar pereżempju għandhom tagħhom. Twalti hemmhekk marru, mill-belt ħassejna li aħjar ikunu f'kuntest ta' klassi milli forsi weħidhom. U marru in-naxxar? In-naxxar. Issa tajjeb ngħidu li daw il-preparatory classrooms huma importanti, però l-iskop tagħhom huwa għandu jkun kemm jista' jkun għal żmien limitat. Jiġifieri l-idea hi illi
l-istudent mill-aktar fis possibbli mbagħad jiġġojna dak li għandna sejħu mainstream classrooms, jiġifieri l-iskejjel normali fejn għandek studenti Maltin, studenti barranin u jkunu jistgħu jqogħdu flimkien dawn l-istudenti. Però fl-opinjoni tiegħi, sa din hija dibattibbli, però fl-opinjoni tiegħi jagħmlu ħafna ġid illi l-istudent intih dik l-opportunità għal din l-ewwel sena illi bil-mod il-mod ikun jista' jadatta u jibda jikseb dawk il-ftit għodot lingwistiċi li ħajjejnu mbagħad biex ikkampa meta ħajmur fi skola fej l-għallima ħajtkellmu bil-Malti u bil-Ingliż. Ħaġa ironika hemm metodoloġija li fil-dawn l-induction hubs qed tirnexxi u ma nafx ma nużawix fil-mainstream pereżempju, ġifieri anke li semmejt inti li s-sistema iktar rilassata. U dik pereżempju waħda mill ħarġet fl-induction hubs hemm minnhom jgħidulek ċarotont il-heads li għandhom issues baxxi ħafna ta' misbehavior. Kważi xejn jgħidulek u raġuni għax it-tfal komdi qed jieħdu gost, they feel welcome u diktejn ħafna. Ġifieri għaliex ma nitalmux ukoll minn di sistema, ma ninsewx li fil-pedagoġija dawn l-esperimenti ħanejtek ħafna drabi jgħalmu anka lil mainstream. Ġifieri jista' jkunu anka ta' għodda importanti bħal pereżempju fil-metodu ma' dyslexic method. F'da għada nrealizzajn li dan tajab għal kulħadd mhux biss għal dawk li huma statement bħal dyslexic, qed tifhem ġifieri. Jien mistoqsija nixtieq nagħmilek fil-isjen, tisma' teachers hemm barra u anke ġieli sfortunatament Malti jgħidulek qiegħed f'Malta, f'pajjiżna tkellem bil-Malti, alright? U jien ħankellmek biss bil-Malti jew bl-Ingliż. Saħansitra teachers ġifieri jkunu jafu l-lingwa tal-persuna u ma jużawix għax il-prinċipju tagħhom huwa isma' qiegħed hawnhekk mela tkellem bil-lingwa tagħna. Dik li jgħidula anke min teknikament seħla fuq l-immersion. X'taħseb fuq din it-tip ta' nibdew hekk tista' seħla anke attitudni kultant. Inkompli punt żgħir miegħek. Jiena kważi ġejt imrobbi anke mill-iskola mid-dar li ħażin li tħallat fis-sens jew tkellem bil-Malti jew tkellem bl-Ingliż. U jista' ngħid naħseb tal-età tiegħi ħafna trabbejna fiha li isma' tħallatx jew wieħed jew ieħor. Inti semmejt il-kelma immersion. Il-problema hija meta l-immersion tirriżulta f'submersion ngħidula aħna, ġifieri minflok li l-istudent poġġejtu hemmhekk biex nimmersjah fil-lingwa biex jitgħallem il-lingwa biex imbagħad ikun jista' jitgħallem kemm jista' jkun malaj, jispiċċa qed jereq għax mhux qed jifhem xejn x'qed jingħad madwaru. Dan immaġinaw intom, ma nafx jiena nipprova npoġġi ruħi fiż-żarbun ta' dal-istudent. Immaġina ikolli mur ngħix ir-Russa jew iċ-Ċina, poġġuni fi klassi biex nkun full immersion fej jitkellmu il-Russu ġurnata sieħa minn filgħodu sa flaxija. U jien qiegħed hemmhekk u qed nipprova nifhem x'qed jingħad. Minflok immersion hawnhekk qed tiġi fuq sitwazzjoni ta' submersion fejn jiena b'mod naturali ħa nagħmel shutdown. Aħna nitkellmu ħafna fuq għadi l-idea illi aħna nsew di effective filter. L-idea illi jekk inti mhux qed tħossok aċċettat, jekk inti mhux qed ġriek mhux qed jiġu moqdija l-ewwel daw l-emotional needs tiegħek li inti tħossok aċċettat anke lingwistikament li l-lingwa tiegħek għandha valur li inti m'intix ġis numru qiegħed hemmhekk u l-għalliema tista' tibda titkellem u tagħmel il-lezzjoni tagħha u inti insinifikanti li inti u x'qed tifhem jew le. F'dik is-sitwazzjoni l-istudent minflok ħajjitgħallimha il-lingwa li qed jisma' madwaru ħin kollu, moħħu ħajjagħmel il-filter dak li jgħidu l-effective filter ħajwassal biex letteralment ikun hemm filtru f'moħħu lingwistiku u l-lingwa mhux tal-li ma jitgħallimix, tal-li jumbra, tal-li għajjem ċerta reżistenza kontrija. Mela jekk jiena għandi edukatur fil-klassi illi jibqa' jinsisti illi l-lezzjoni pereżempju jrid jagħmilha bil-Malti. Għax aħna qegħdin fi skola b'Malta, għax il-maġġoranza tal-istudenti li għandi fil-klassi jitkellmu bil-Malti. Allura jiena għaliex għandi naqleb bl-Ingliż għax għandi żewġ studenti li huma barranin u mhux qed jifhmu bil-Malti. Mela dik hija xi ħaġa li qas naħseb nistgħu nagħtu torta lill-għalliema għax l-għalliema minn banda sabu ruħhom f'sitwazzjoni li ma kinux preparati għalija kif għadna dan l-aħħar 8-10 snin li fil-verità bdejna naraw daw il-bidliet fi meta għandek għalliema li ħadu t-taħriġ tagħhom 20 sen ilu, 25 sen ilu, qatt ma ġew preparati għal kuntest fejn għandek il-barranin fil-klassi. Kważi draw sistema. Draw sistema kif għattint ġew mal-malli jew titkellem bil-Malti jew titkellem bl-Ingliż. Ġifieri hemm bżonn ta' ħafna training, hemm bżonn anke ta' aħna ngħidu anke PD sessions lil dawn l-għalliema li diġà ilhom jgħallmu fl-iskejjel biex nġibuhom konxji sewwa minn din realtà li hija differenti.
U l-istudenti li jiena qed nitrenja llum nagħmililhom ċara ħafna illi inti jekk fi klassi tiegħek għandek 25 student, kull wieħed minn dawn 25 student huwa student tiegħek, kull wieħed irid jifhem m'għandekx 23 li huma Maltin illi qegħdin hemmhekk iridu jifhmu, għandek 25. Mela kull wieħed minn dawn l-istudenti jiena rrid insib mezz li mhux faċli illi jiena nikkomunika magħhom u jifmu il-lezzjoni li jien qiegħda nagħmlilha. Għatajna jiżviluppaw. Issa, l-għalliema ġili jgħiduli mela jien biex se nitkellem bil-Malti jew bl-Ingliż, jew bit-Taljan, anke nista' nitkellimhom bit-Taljan kemm bżonn biex nispjegalhom, jew biex se nitkellem. U jien ngħidulhom ma nistax ngħidlek jiena biex se titkellem. Kont għandek quddiem. Huwa l-kuntest li se jigwidak. Ġi ma sax tiddeċidi minn qabel tħadd fil-klassi inti x'lingwa tuża. Huwa l-kuntest li ħajgwidak. U importanti li tkun taf kull wieħed mill-istudenti li għandek appuntu x'inhu dar-repertorju lingwistiku tiegħu. Għax fuq ħatibni jiena ġieli tħant fi klassijiet. Ngħidilhom għandek studenti barranin iva minn fejn huma. Hemm wieħed għandik hu mir-Rumanija jew x'imkien L-Afrika ħafna għandi wieħed mill-Afrika ma nafx eżatti minn fejn. Kif jista' jkun għandek studenti li ilhom miegħek diġà xarejn tlieta u għadek ma tafx eżattament minn fejn ġie u x'lingwi jitkellem id-dar għax ta' jista' jkun mir-Rumanija ma għamel 4 snin jgħix l-Italja pereżempju, mela allura għandu ċertu repertorju lingwistiku li inti tista' tuża biex tasal Jkun jafu l-Ingliż. għalih, eżatt, biex tikkomunika miegħu. Jiġifieri ma tniex nitilqu a priori bil-x'lingwa ħanuża fil-klassi, il-kuntest ħajgwidak. Issa, jekk inti tiddeċidi ngħidu li qed tagħmel lezzjoni bil-Malti sewwa, lezzjoni tal-Malti. Tal-Malti bil-Malti. Mela, it's not inti għandek content subject, pereżempju, xjenza. Il-bioloġija dak huwa content subject, jiena tnallem il-kontenut. Allura, at that point, aħna nusaw ħafna translanguaging, l-importanti li il-kontenut l-istudenti jitgħallmu, mhux il-lingwa. Imma meta tnallem il-lingwa, mela jien għandi lezzjoni tal-Malti sewwa. U pereżempju tnallem poeżija bil-Malti. U hemmhekk l-għallim tal-Malti jgħid li mela lura jiena x'għandi nagħmel nidħol fil-klassi u nagħmel lezzjoni tal-Malti bl-Ingliż? Le. Assolutament. Il-lezzjoni tal-Malti tissir bil-Malti għax inti għallim tal-Malti. Imma. Mela jgħan ngħidu qed nagħmlu poeżija fuq sempliċi, il-qattus li waqaf il-bir. Biex niffintaw poeżija sewwa. Mela l-għallim xirid jagħmel jekk laf li għandu żew studenti li huma barranin, ma li jidħol fil-klassi mhux se jibda jaqra l-poeżija u jibqa' għaddej. L-ewwel irid jagħmel huwa jiddedika ftit minuti ma' daw l-istudenti barranin fejn jispjegalhom bl-Ingliż jekk hemm bżonn li l-lum ħanamlu poezija fuq qattus li waqaf il-bir. Intu għom dak li ħana nsejħulhom il-klim ċavetta, il-keywords li ħajintużaw. Qattus huwa kett, fiħa tara qattus jew ħadd tisma' qattus jiġifieri bir. Mela jien nibda ntik il-vokabularju bażiku bl-istampi, ġinuża ħafna l-images nielu ħafna. U mbagħad nibda il-lezzjoni tiegħu nibda naqra l-poeżija. Mela l-istudent diġà preparajtu l-għennet, anka li jenet nirrikonoxxi li għandi l-istudent barrani, mux tħaltu bqajta dejqsni gaffa fil-lezzjoni. Bdejt nitkellem bil-Malti u spiċċajt bil-Malti. Imma li lu tajtu rikonoxximent li isma' jiena naf li inti ma tifhimx sew din il-lingwa, ma ħana jidlek fuq ix tkun il-lezzjoni l-lum. U tagħmillu challenge, jew tagħmilha challenge. U importanti ħafna li waqt il-lezzjoni l-għalliema they check for learning all the time. Jiġifieri jieħdu pawzi frekwenti fej jiċċekjaw illi l-istudent li ma jitkellimx dik il-lingwa u xed jifhem jew le. Jekk lek li ma jkunx aware minna din ħaġa mir-riskju li jibda lezzjoni u jibqa' dej mingħajr ma jiċċekkja for learning il-ħin kollu. Ma tibbi too late at the end of the lesson. Eżatti. U semmejt pawza, ħajkun nħedu pawza oħra. U mbagħad inkomplu fuq dil-prattika ma li qed nisimgħu nkunu iktar prattiċi infatti. Ħanisimgħu lil grupp mill-Messico, mill-Mexico City. Hija mużika elettronika, huwa proġett ta' mużika elettronika bl-Ispanjol Instituto Mexicano del Sonido, the Mexican Institute of Sound. U dawn millux ħarġu b'diska daqsxejn iktar elettronika, pop, culture, hemm ċertu elementi, jisma' Mexico, li ħadet hija soundtrack ta' film partikolari li nsejt li sem tiegħu. Jagħmel fusion sħiħa ta' folk music, elettronika, DJ, etc. L-Ispanjol huwa wieħed mill-lingwi l-iktar mifruxa fid-dinja, u għalhekk ħsibt li ta' min f'dan il-programm nisimgħu wkoll daqsxejn din il-mużika u l-lingwaġġ.
U fuq it-tjun ta' Mexico tal-Mexican Institute of Sound naddu għal tielet u l-aħħar parti. Nkomplu ftit niżviluppaw aktar din it-tema, François. Fil-sen nitkellem minn xi ħaġa importanti ħafna li tirrikonoxxi l-importanza li inti l-edukatur. U naħseb anke l-istituzzjonijiet edukattivi jridu jitilqu mhux billi jgħidu għandi l-aġenda tiegħi u kif ħambellaħħa lill-istudent li għandi qudiemi u kif ħandaħħalha f'ras l-istudent li għandi qudiemi. Imma l-ewwel qed nitlaq il-kontra, qed nitlaq mill-istudent li għandi qudiemi u nirrikonoxxi minu jew mini u l-istorja anke tal-istudent. Jiġifieri u kemm dan huwa importanti fil-lat pedagogiku. Nagħti eżempju li kelli jiena meta mort nistudja l-Kanada, il-komunità fejn mort nistudja bħala welcome eżatt ma li wasalt, għamlu li l-pastizzi. Xtraw l-pastizzi u għamlu l-pastizza. Dawn ħadd minnhom ma kien Malti, jiġifieri biss kont il-Malti. Imma niftakar ġifieri nħares lejl jintħalt fil-kamra fejn konna niklu, nħares lej il-plat u nar pastizzi dejt dawn mhux pastizzi dawn dejt sejjer. Imma dak lat minnu nnifsu li dawn bħala welcome irrikonoxxew lili mhux mill-ewwel ġew mill-Kanada u għamlu l-maple syrup jew xnafina, imma tawni xi ħaġa tiegħi. Dak lat sempliċi sarħila li eventually tallimt ħafna fuq il-Kanada u xnafina kien importanti ħafna. Ġifieri ħassejtni welcome, ħassejtni tħalt, qed tifhem u stajt ninfetaħ iktar, stajt nafdom iktar, tifhem? Kemm huwa importanti dan lat. U wara anke nistaqsija lilek Matthew bħala studenti tal-università kif aħna qegħdin nagħmluhom mal-istudenti tagħna barranin, jiġifieri jew inkollhom talgħu il-bnadar Maltin biss aħna qegħdin hawnhekk. Speċi. Fil, nibdew mill-klassi? Mela, kif għattint, jekk jiena nirrikonoxxi dak li huwa tal-istudent, anke lingwistikament, per esempio l-lingwi li diġà jaf l-istudent. Allura, automatikament ħataħdem kważi favorija għax l-istudent mbagħad minn ħatiju ħajkun iktar miftuħ biex jitgħallem il-lingwi tal-pajjiż. Dik kif semmejna diġà, jekk inti qed tħossni inti qed rikonoxxut iktar lest li tinfetaħ u li tħossok komdu allura. Tista' tina eżempji. Tagħlim ħajseħħ. Issa fit-translanguaging pereżempju, il-bażi huwa proprju di jiena meta mort fl-iskejja nibda nitkellem fuq translanguaging l-għalliema jgħiduli jiena kif nista' nibda, minn fejn għandi nibda. Sewwa jekk jiena nixtieq nibda nuża l-prattika ta' translanguaging. U l-bidu huwa proprju dan. L-ewwel nett kif għadna, kun għaf x'inhu il-lingwi li jaf diġà l-istudent. Ġifieri uri interess fl-istudent li għandek fil-klassi. Dak huwa l-bażi li inti tkun taf eżattament x'lingwi għandek sewwa x'hemm. Issa, it-tieni pass huwa għati viżibilità lil dawn il-lingwi. Tista' tagħmlu b'mod differenti. Aħna nitkellmu fuq multilingual walls pereżempju, fej jekk jiena qed nuża nagħllem pereżempju espressjonijiet bħal grazzi, thank you, grazzjas bil-lingwa l-oħra. Jiġifieri l-għalliema tista' titgħallimhom daw il-klim sempliċi, jew how are you pereżempju. L-istudent japprezza, grazzjas. L-istudent japprezza, melek pereżempju inti filgħodu l-istudenti tiegħek li ħaġa tgħidilhom studenti żgħar, bonġu kif intom illum jew how are you, inti titgħallem frażi sempliċi li hija come estás, Juan. Ħallik li l-istudent ma jistax jirrispondik bl-Ispanjol għax inti ma tifmux meta jtik ir-risposta, imma li l-istudent ħass jew semak inti saqsejtu kif inhu bil-lingwa tiegħu dik hija bħalma t-tint, l-eżempju tal-li ġabulak il-pastizzi, ma jafu da ma jafu jisajur xej iktar ikal-Malti. Jien per eżempju nagħmilha point li kull pajjiż li nsifer, ġifieri anke jekk noqgħod għall-ġimgħa nitgħallem dejjem it-thank you u ċaw bil-lingwa tagħhom. Ġifieri dik dejjem nagħmilha, ġifieri f'moħħi għandi fil-fatt ħafna thank you. U minn li on campus kien hemm student mill-Litwan u qedlu thank you bil-Litwan. U kieku taf kemm kisret barrir mill-ewwel faqa jidħak. Qed jgħid ħafna fuq l-attitudni tiegħek, François, l-attitudni tiegħek hija ta' jiena irrid nibni connection miegħek. Jiġifieri dik il-come estás Juan pereżempju li tista' ssaqsih l-għalliema, fil-verità lil dan l-istudent qed twassallu messaġġ li huwa importanti ħafna bih li jiena qed nixtieq
nikkomunika miegħek, nixtieq nibni xi ħaġa miegħek. U llum għandna l-għodot elettroniċi kollha dispożizzjoni tagħna, ġifieri mhuwiex daqshekk diffiċli li inti titgħallem bħala li ma titgħallem daw il-frażijiet sempliċissimi. Duolingo eċċellenti għax jibda b'dawn l-affarijiet bażiċi, l-iktar affarijiet bażiċi ġifieri. U għandek il-Google Translate. Matthew, ħanaqdu miegħu l-istudent tal-università huwa fil-KSU pereżempju, taħseb li din hija neċessarja dan l-isforz? Definitely, naraw minn programmi li tal-ġemata ilu il-fat li għaw ammont sostanzjali ta' studenti li huma minn lingwi differenti għaw minn pajjiż differenti li sant għandhom lingwa differenti, naħseb hija importanti anke huma student ħafna minnhom ġew minn fejn ġew mill-Afrika saw daw kellhom pjuttost naqa' ta' transition biex ġew hawnhekk. Issa bil-COVID għamlu ġematej naf x'kellimt il-bireħ Stefania tal-Intentional Office. Kien hemm min jagħmel ġematej Turkija u mbagħad jiġi Malti jagħmel ġematej u ġefidaw diġà għamlu proċess ħieħ u anke huma li ġew hawnhekk u minflok ġast għadnijom pala numru ma l-studenti l-oħra l-fat li rikonoxxejna li daw ġejjin minn ximkien ieħor b'lingwa oħra, anku ma tgħinhom forsi jadattawna aħjar and they'll be more open to learn the subject as opposed kieku ġewwaw u ma tajniex kas minn fejn huma ma tajniex kas x'għamlu x'mamlu su ġast tajnihom direttament is-suġġett qudiemhom. Nemmen li kieku forsi jaqgħu naqtar lura u ma jkunux daqshekk imħeġġa biex jitgħallmu. Ma nafx taħseb int fuq mill-ambjent tal-università. Nistgħu nagħmlu iktar pereżempju biex nilqgħu l-istudenti barranin l-università. Mill-aspett lingwistiku ġifieri. Eżatt. Ifhem mill-aspett lingwistiku naħseb illi tajjeb illi l-istess nużaw dawn l-għodot lingwistiċi kollha li diġà għandna dispożizzjoni tagħna biex inkunu nistgħu nikkomunikaw. Però għandek studenti li għandhom li daqsxejn kbar fl-età fejn normalment anke dik ġejjin l-università u ħajsegwu korsi tagħna hemm il-lingwa li hija li diġà hija lingwa komuni. Alright, għawek għaw naqra differenza bejt tfal li huma ta' età iżgħar u li għadhom laqqas jafuha il-lingwa ġi ma jistgħux laqqas jitgħallmu ġi inti it's an academic barrier għalihom għax il-lingwa ma jafuhiex. U studenti li forsi fetta daqsxejn ikbar allura diġà il-barrier mhijiex daqshekk kbira, ġri daw ġa jista' jifmek. Naħseb l-università jista' jikkomunika. Imma xorta hemm l-element emotiv u affettiv, jiġifieri aħna niftakar studejna barra meta kien jiġi tkellmek fuq Malta, jew min kont Malta u jgħidlek fuq pajjiżek, ħanejtek b'xi mod jew ieħor itik dik iċ-ċertu warmth li inti tkun miftuħ iktar, ġifieri naħseb jien sforz li forsi anke għall-università nistgħu ndaħlu. Il-viżwal pereżempju huwa minni l-klassi tiegħi l ħaġa nistaqsihom biex isimkom minn fejn intom. Eżatt, minn ħadd università naħseb għandu toħroġ il-in mill-klassi għandha tkun on campus anke minn ħata signage, minn ħata events. Il-viżwal normalment kif nagħmlu f'dak programm ħabbar dik fis-sens il-mużika nużaw, bit uża mużika naqa' minn kulturi b'lingwa differenti naħseb tgħin ħafna il-in minn klassi kważi. Anki sempliċement dwar waqt Freshers Week pereżempju li għandek welcome ma mhix biss welcome bl-Ingliż imma għandek welcome b'lingwi differenti. Ma qed turi li inti qed tiftaħ id-diversità u qed tirrikonoxxi li għandek diversità kulturali u lingwistika on campus, ġifieri anke li jekk Sena d-dieħla ngħaddihom dan. Welcome lingwi differenti, ħadd tagħmel differenza. Immaġina l-università u sib il-lingwa tiegħek. Allura il-potenzjal ta' translanguaging, il-fatt li nibet fil-kuntest ta' klassi, is-servizz tal-lingwi differenti biex naċċessaw u nikbru iktar fl-edukazzjoni. Jekk nibdew mbagħad nagħmlu u nwessaw aktar din l-idea u neħduha barra mill-klassi, nħduha fis-soċjetà, fil-komunità, nibdew forsi dan it-translingwaġġ jibda jkun iktar għas-servizz tal-integrazzjoni b'xi mod jew ieħor bejn kulturi differenti. Eżatti. Fil-fatt translanguaging l-iktar li hija pedagoġija fej li l-iktar li ħadet li jisa bdiet qed tiffoka u qed tiftaħ ħafna jew l-Amerika, l-ewwel semmejt l-Ispanjol sewa. L-Amerika huwa pajjiż fej, insomma l-pajjiżi kollha fejn jiġi jitkellem l-Ingliż jew l-Amerikan, tendenzjalment joqogħdu l-bot mill-lingwi barranin għax għandi jgħidu aħna nitkellmu bl-Ingliż, issa l-Amerika għandek influss kbir ta' barranin fossom influss kbir ta' Messikani u hawnhekk propju li Ofelia Garcia li bdiet daħħal it-translanguaging. L-idea li Spanjol u Ingliż jistgħu jaħdmu id fit, jistgħu jkunu għodda importanti ta' tagħlim għall-istudenti imma wkoll ta' inklużjoni pedagogika. Naslu fit-tmiem
ta' dan il-programm, interessantissimu, ġifiri hawnhekk għajnejħin kollu fuq l-alloġġ biex naraw li ma niskorrux. Grazzi ħafna tal-li ngħaqad magħna Felicien. Grazzi lilkom tal-istedina. Grazzi François u Mattias li ħassoltu ħadna gost. Iva. Nintaqgħu magħkom il-ġimgħa d-dieħla programmi ieħor fejn niddiskutu laqdiet organizzat non-governmentali u l-inklużjoni f'Malta. Saħħit.